Lodwa tajba lil kulħadd, jiena Father James Sajdon, direttur taċ-ċentru tal-vokazzjonijiet fis-seminarju u kif ukoll assistant chaplain fl-iskola tas-seminarju. Nieħu din l-okkażjoni biex hekk anke nitlobkom bi preparazzjoni għal nhar il-Ħadd li ġej fejn ħa niċċelebraw jum il-vokazzjonijiet biex inkomplu nitolbu lil Sit il-Ħsad biex jibgħat ħaddiema fil-għalqa tiegħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew nibdew din il-qudiesa billi narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu l-mulej maħfra tagħhom. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u bil-ħallej dmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqaddsa Marija Dejjem Verġni, il-anġi u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Iqaf mulej mal-familja tiegħek u lil dawk li jogħġbok tagħtihom il-grazzja tal-fidi għatihom ukoll sem għal dejjem fil-qawmin ta' ibnek il-waħdini Ġesu Kristu Sidna u li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Dak iż-żmien qamet persekuzzjoni kbira kontra l-Knisja ta' Ġerusalemm. Barra mill-Apostli kulħadd xteret fl-artijiet tal-Ludija u tas-Sammarija. Xi rġiel twajba difnu lil Stiefnu u bkew ħafna. Sa dan it-tant Sawl kien qiegħed jagħmel ħerba mill-Knisja. Kien jidħol minn dar għall-oħra. Jaqbad irġiel u nisa u jitfaħħom il-ħabs. Imma dawk li xterdu bdew ixandru l-kelma kull fejn marru. Filippu niżel f'belt tas-Sammarija u xandar lil Kristu lin-nies tagħha. Il-folol tan-nies b'fema waħda kienu jqogħdu attenti għal dak li kien jgħidilhom Filippu. Meta kienu jisimgħuh u jaraw il-mirakli li kien jagħmel. Kien hemm nies maħkuma mill-ispirti ħżiena u dawn bajjad kbir kienu joħorġu minn ħafna minnhom u ħafna nies oħrajn mifluġa jew tzopop kienu jitfejqu u kien hemm ferħ kbir f'dik il-belt. Il-kelma tal-mulej. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Flimkien? Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għannu s-sebħ ta' ismu, xandru s-sebħ u t-tifħir tiegħu. Ejdu lill-Alla kemm int tal-biża' femilek. Flimkien? Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. L-art kollha tagħtik qima, tannilek u tanni lill-ismek. Ejjew araw l-emejjel ta' Alla tal-biża' femilu fost il-bnedmin. Flimkien? Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Biddel il-baħar fart niexfa, għaddew bil-mixi minn nofs xmara, għalhekk nifirħu bih u jsaltan bil-kobor tiegħu għal dejjem. Flimkien? Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Jemmen fl-Iben ikollu l-ħajja ta' dejjem jgħid il-mulej u jiena nqawmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġuwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies:
Jienu l-ħobs tal-ħajja, min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jkun qatt bilaċ. Imma jiena ġa għedtilkom li għalkemm rajtuni ma jemmintux. Dawk kollha li jagħtini missieri jiġu għandi u min jiġi għandi ma nkeċċieħx il-barra. Għax jien nżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi imma r-rieda ta' min bagħtni. Issa r-rieda ta' min bagħtni hija din li jiena ma nitlef xejn minn dak kollu li tani, iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Din hi ta' bilħaq ir-rieda ta' missieri li kull min jara lill-liben u jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Fil-ħajja tagħna l-bnedmin irridu u ma rridux. Ikollna ġuħ u għaġġ għal tipi differenti ta' xorb u ikel, mhux biss ġuħ u għaġġ għal xorb u ikel materjali, imma wkoll ġuħ u għaġġ għal affarijiet ftit iktar sottili, ftit iktar profondi. Żgur il-koll kemm aħna jaqbadna ġuħ u għaġġ ngħidu aħna għal serenità fil-ħajja tagħna. Ġuħ u għaġġ għal ħajja mingħajr problemi, ħajja mingħajr inkwiet. Tipi ta' ġuħ u għaġġ li kif żgur nafu mill-esperjenza tagħna ma naqtawhomx malajr. Il-kelma li smajna llum kemm fl-ewwel qari u kemm fil-Vanġelu tfakkarna li dak li verament jista' jaqtanna l-għaġġ u l-ġuħ kompletament mhu ħadd ħlief il-mulej Ġesu. Ġuħ u għaġġ li huma ħafna iżjed profondi milli sempliċiment ma jkollokx problemi jew li kollox jiġik sew. Laqatni ħafna fl-ewwel qari li fil-waqt li fuq naħa San Luqa qisu qiegħed jgħidilna kemm hemm problemi, kemm għamet persekuzzjoni fil-Knisja ta' Ġerusalemm, Sawl li qed jagħmel ħerba mill-Knisja. Fuq naħa oħra fil-Knisja xorta hemm ferħ kbir meta n-nies jisimgħu l-kelma u jaraw x'kapaċi jagħmel il-mulej fil-ħajja tagħna l-bnedmin. Il-mulej allura li jaqta' l-għaġġ tal-qalb mhux billi ma jkunx hemm inkwiet, kif forsi kultant aħna nkunu nixtiequ billi ma jkunx hemm tbatija. Imma billi dak li jkun jiftaħ qalbu għall-mulej u għall-kelma tiegħu u jaraf minnu. Din il-ġimgħa l-mulej tani grazzja nsejħilha li nara din il-ħaġa propju bajnejja, isseħħ qudiemi. Kont qiegħed l-isptar nakkumpanja mhux kbira fl-età li kienet waslet propju fl-aħħar tal-battalja tagħha mal-marda tal-kanċer. Imdawra bi 3 ulieda, kważi anqas fadilha saħħa tieħu nifs, u din iddur fuqek u kważi bid-bissima tgħidlek Fader kemm iħobbni Ġesu. Fader kemm iħobbni Ġesu. Kif jista' jkun persuna din l-om li se tħalli warajha familja li xi ftit jew wisq kienu għadhom jiddependu ħafna minnha, kienet għandhom bżonna, mifnija bl-uġigħ tal-marda tagħha tgħid dan il-kliem. Fader kemm iħobbni Alla. Kil-Vanġelu tal-lum hekk jurina li dan jista' ikun. Jien u l-ħobs tal-ħajja min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jkun qatt bilaċċ. Anke jekk inti qed taffaċċja xi persekuzzjoni, mart, inkwiet jew tbatija, il-mulej hu dak li jista' jaqtalek l-ikbar aġġ tal-qalb tiegħek.
Ew issa nitolbu lill-Alla l-Missier biex aħna ngħixu bil-fidi f'ibnu Ġesu Kristu li ħabbna u taħajtu għalina u għedna l-ħajja ta' dejjem li r-ran tagħha ngħixuh fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Wara kull talba ħanwieġbu flimkien Missier għati l-ħajja għax int waħdek il-għajn tagħha. Nitolbu biex l-Ispirtu jiġbor flimkien fil-għaqda lil dawk kollha li jistqarru li Ġesu u l-mulej. Nitolbu Missier għati l-ħajja għax int waħdek il-għajn tagħha. Biex l-ebda bniedem ma jsofri inġustament minħabba twemmin reliġjuż tiegħu. Nitolbu Missier għati l-ħajja għax int waħdek l-għajn tagħha. Biex kulħadd isib ix-xogħol li għalih għandu dritt u li l-ħaddiema jħarsu lejn l-impjeg tagħhom bħala mezz li bih jitqazzu u jwettqu r-rieda tiegħek. Nitolbu Missier għati l-ħajja għax int waħdek l-għajn tagħha. biex aħna ngħixu b'konvinzjoni li diġà ninsabu fil-ħajja ta' dejjem jekk nagħtu widen għall-kelma ta' Kristu u nemmnu fih. Nitolbu Missier għati l-ħajja għax int waħdek l-għajn tagħha. Mulej Alla, dawwalna bid-dija ta' ibnek Ġesu li qam mill-mewt u b'din l-Ewkaristija qawwina fil-fidwa li hu kisbilna b'demmu. Dan nitolbuh bl-istess Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għid iqanqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. Bih u liet id-dawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili, għax il-mewt tiegħu eredet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna l-kol għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osqanna fil-għoli ta' smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osqanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġarat il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxeret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin tas-Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr, għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokkontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek bid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamma li magħhom nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew issa nitolbu t-talba li għallimna Sidna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritint kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrit fiha li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li biha ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għall-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Nbirku lil mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċiddijoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċiddijoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċiddijoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fl-ewwel misteru minn tal-glorja.
Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritint kif is-sema ekda fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti omna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikuni ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħulġena l-irweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fit-tieni misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela is-sema. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritint kif is-sema ekda fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa
Mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, Mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, Mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twelet għalina u rrit ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubitna, ħlisna minn nar tal-infern, kull ġena l-irweħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fit-tielet misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritint kif is-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum aħfrinna d-nubitna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħ l-isna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twelet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-irweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fir-raba misteru minn tal-glorja, meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritint kif is-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħ l-isna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa
Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, ħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-irwiħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fil-ħames u l-aħħar misteru minn tal-glorja, meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità qaddisa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek intniedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turuframent il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Nitolba l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek
Tiġi saltnatek ikun titint kif is-sema jgda fl-art. خبزنا ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Ntolbu għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlapalina. Imqazza Alla. Itlapalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlapalina. Om ta' Kristu. Itlapalina. Om il-Knisja. Itlapalina. Om tal-ħnina. Itlapalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlapalina. Om u xebba. Itlapalina. Om it-tama. Itlapalina. Om li żjed safja. Itlapalina. Om li żjed nadifa. Itlapalina. Om bla teba. Itlapalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlapalina. Om tal-aġeb. Itlapalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlapalina. Om ta' min ħalaqna. Itlapalina. Om ta' min salvana. Itlapalina. Xebba kollu kaqal. Itlapalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlapalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlapalina. Xebba kollok seta. Itlapalina. Xebba kollok ħnina. Itlapalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlapalina. Mera tal-Qdussija. Itlapalina. Tron tal-erf. Itlapalina. Bidu tal-ferħtana. Itlapalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlapalina. Amara ta' kull grazzja. Itlapalina. Amara ta' kull tiba. Itlapalina. Warda mistika. Itlapalina. Torri ta' David. Itlapalina. Torri ta' Lavorju. Itlapalina. Dar ta' Deb. Itlapalina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlapalina. Bib tas-sema. Itlapalina. Kewba ta' filgħodu. Itlapalina. Saħħa tal-morda. Itlapalina. Ken tal-mitimbin. Itlapalina. Faraġġ tal-migranti. Itlapalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlapalina. Għajnuna tal-insara. Itlapalina. Sultana tal-anġli. Itlapalina. Sultana tal-patriarki. Itlapalina. Sultana tal-profeti. Itlapalina. Sultana tal-apostli. Itlapalina. Sultana tal-martiri. Itlapalina. Sultana tal-konfessuri. Itlapalina. Sultana tal-verġni. Itlapalina. Sultana tal-qaddissin kollha. Itlapalina. Sultana mnista mingħajr l-ewwel teba. Itlapalina. Sultana mtella s-sema. Itlapalina. Sultana tar-Rużarju imqaddes. Itlapalina. Sultana tal-familja. Itlapalina. Sultana tal-paċi. Itlapalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtejja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik, ħarries tal-feddej u l-arus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ
u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem mqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbir Alla Marija Santissima, imbirek għall-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek jitluh glorjus taħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.